Il-kelma ta' Alla hija fil-qofol tal-ħajja tan-Nisrani. Il-Knisja Fawdex iddeċidiet li matul din is-sena tiffoka l-ħidma pastorali tagħha fuq hekk għax kif qal ma' TVM News l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma, il-bniedem ma jgħix biss b'dak li jiekol imma b'dak li jisma' bil-kelma. Jekk tirrifletti int kif tħossok mhux biss jekk kilx jew le, imma x'ismajt dalgħodu l-ġurnata. Il-mod tal-ġurnata, l-emozzjonijiet jiddependu minn dak li tisma'. U allura l-kelma importanti ħafna fil-ħajja tal-bniedem. Immaġina jekk din tkun il-kelma ta' Alla. Kif tista' tbiddel għall-aħjar, kif tista' terfa' lill-bniedem, kif tista' tgħinu jħossu tassew dak li verament hu. Ħolqien ta' Alla ma mhux biss, iben ta' Alla wkoll. L-isqof Tewma qal li bħala djoċesi s-sibt li ġej fil-għaxija ser torganizza lejla mdawla madwar il-kelma ta' Alla b'sensiela ta' attivitajiet bejn is-7 ta' filgħaxija u nofs il-lejl fil-qalba ta' Raba' Għawdex. Tajnija l-isem ta' Xema, fi kliem ieħor isma'. Isma' il-kelma, isma' lil Alla jkellmek. U kull darba li jkellimna Alla, għalkemm aħna għandna perċezzjoni żbaljata għax nimmaġinaw li Alla jkellimna biex jippunta subaħ lejn xi żbal jew jikkastigana, ma fil-fatt Alla kull darba li jkellimna bħal missier li jħobb il-uliedu jerfana, jaħfrilna, jurina li jħobbna. Dan il-messaġġ se jitwassal b'damma ta' attivitajiet f'toroq, pjazzett, skrejjes u fil-bini tal-Kurja li jinkludu fost l-oħrajn kantu, mużika, teatru interattiv, wirjiet minn artisti, esperjenzi ta' talb u qrar, diskussjoni dwar temi attwali mill-Bibja, logħob għat-tfal, ikel marbut ma' testi bibliċi u kunċert tal-għeluq mill-Anime Gospel Choir.